Kmieni it-tlieta wara nofsinhar f'lukanda ewlenija f'San Lawrence Għawdex il-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' u tkellem mas-soċjetà ċivili Awċija dwar il-proposti tal-Partit Laburista għall-Gżira Awċija. Ewlenin fost il-proposti hemm il-bini ta' cruise liner terminal deskritt minn Joseph Muscat bħala żvilupp kruċjali għal Għawdex għaliex joħloq mijiet ta' postijiet tax-xogħol u jitfa' lill-gżira fuq il-mappa turistika. Dan l-iżvilupp jista' ikun l-iktar żvilupp sinifikattiv ekonomiku għal Għawdex minn mindu twaqfet il-Gozo Channel għallum. Ġifieri kif il-Gozo Channel kienet biex ngħidu hekk għamlet rwol importanti ħafna biex tirregolarizza il-qasma bejn iż-żewġ gżejjer u tiftaħ iktar is-suq Awċi għal kumplament biex ngħidu hekk tal-pajjiż permezz tal-cruise liner terminal ħanidħlu, permettu li ngħid ħanidħlu għax bħala pajjiż ħanidħlu f'suq totalment ġdid. Proposta li ntlaqat b'mod pożittiv minn dawk preżenti. Għall-assoċjazzjoni nieħdu gost li ninnotaw illi fil-highlights li semmejt inti hemm żewġ proposti li għamilna referenza għalihom, nibda bl-aħħar waħda ir-rappreżentanza Awċija fi Brussell, kif ukoll il-Cruise Passenger Terminal u anke iktar faċilitajiet tarmiċ għal cruise liners f'Għawdex. Anke Jasmine Dborg mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi faħħar din il-proposta. Temi oħra li ġew trattati matul id-diskussjoni kienet l-aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer u anke x-xogħol. Uħud qalu li minħabba nuqqas ta' opportunitajiet f'Għawdex l-irħula Awċin qed jixxieħu. Il-raħal ta' San Lawrence xjaħ. Iż-żgħażagħ li jiżżewġu kollha l-barra min jgħix Malta u min imur jgħix f'raħal ieħor. Hemm bżonn li jiġi ttepjat il-potenzjal li għandu s-sit fejn illum hemm preżentament jekk tista' tgħidlu għatfadal preżentament il-heliport jekk qatt tista' sejħlu heliport għax illum jinsab fi stat disgraceful naħseb jiena. Dwar il-programm li permezz tiegħu gvern ġdid jagħti 5,000 euro f'rifużjoni lil negozji Awċin li jħaddmu iktar persuni magħhom, Joseph Muscat qal li b'din l-inizjattiva l-impjiegi f'Għawdex għandhom jiżdiedu b'200. Dwar is-settur turistiku tkellmet mara li ilha taħdem fil-Crafts Village f'Tadbieġi għal dawn l-aħħar 30 sena. Qalet li jeħtieġ li tittieħed azzjoni bilan li aktar turisti iżuru dan il-villaġġ. Repairs Tadbieġi qed jiġi dejjem maqbuż. Bina ma jafux jgħaddu għal il-lenzija dwejra u għandna ma jiqfux minibuses, coaches qegħdin imbagħtu. Dan kulħadd jafu mhux jiena biss qed ngħid kulħadd jafu. Aħna hemmhekk biex inħallsu l-ispejjeż u ħadd ma jaħseb fina. Oħrajn tkellmu dwar l-importanza li tingħeleb l-istaġjonalità. Biex ma ssirx sar iżjed fuq Għawdex u nagħmlu l-Maltin, aħna nibgħu nixtieq issir xi ħaġa quddiem. Tqajjem ukoll il-punt li Għawdex jeħtieġ inċentivi differenti minn ta' Malta għaliex l-isfidi huma differenti. Fosthom iċ-ċentri tas-saħħa fejn spiżjara qalet li tobba fiċ-ċentri tas-saħħa f'Għawdex huma ineżistenti. Il-mexxej Laburista temm jgħid li Għawdex jeħtieġlu enerġija ġdida bilan li jerġa' jinħoloq ix-xogħol u l-ġid f'Għawdex għall-Awċin stess.